Iċkejken Nigel irritorna mat-tim tal-futbol li kien jitrejnja magħhom qabel. Dan wara l-intervent mediku li għadda minnu fejn ingħatatlu qalb ġdida. Fil-fatt Nigel qed jerġa' fil-futbol ma' sħabu wara li għamel 10 xhur l-Ingilterra. Morna fil-ground tal-Higher Secondary fin-Naxxar fejn iltqajna ma' Nigel jitrejnja ma' sħabu tan-Naxxar Lions Nursery. Tajjeb ħafna llum u Gorto qoddi sobba ġejta u hekk biex ngħidlu thank you ħalli x'ismu ħalli talli tari grazzja tajba. Issa taħossni fehma ħajjara x'ismu nista' nilgħab il-futbol u kollox. L-attività kienet organizzata apposta għal Nigel u waqt dan l-avveniment Nigel ingħata rigal minn nursery u ieħor mingħand il-Malta Football Association. Tkellimna wkoll mal-coach ta' Nigel, Kurt Baldacchino, li qalinna li Nigel huwa ta' ispirazzjoni għal plejers l-oħra. Bla dubju, Nigel kien tifel li l-attitude tiegħu u l-karattru tiegħu kien nislu ċertu pożittività fit-tim huwa plejer li jispira lil kulħadd bl-attitudni pożittiva tiegħu u meta rċevejna l-aħbar sabiħa f'Jannar li għadda li hemm ċans jerġa' jirritorna magħna mill-ewwel aċċettajna r-ritorn tiegħu u rajna kif ħanagħmlu biex niċċelebraw dar ir-ritorn sabiħ tiegħu. Li jkollok tifel bħal Nigel fit-tim tispira mhux lilna biss bħala coaches u staff tan-nursery tispira lit-tfal l-oħra wkoll biex ikomplu jitfgħu moħħhom hemm jilagħbu dan l-isport li tant iħobbu b'imħabba kbira u passjoni kbira. Nigel esprima magħna il-ferħ li qed iħoss hekk kif Ministra ta' kull ġimgħa ser ikun qed jitrejnja mat-tim.